Mill-2013 u l-2017 madwar 24 miljon euro f'krediti tat-taxxa ingħataw lura lil 9,360 beneficjarju grazzi għall-iskema Get Qualified li tgħin biex persuna tikseb ħiliet u kwalifiki. In-numru ta' beneficjarji tripla meta mqabbel mal-perjodu ta' bejn l-2006 u l-2012 fejn kien hemm ftit aktar minn 3,700 beneficjarju li bejnietom ingħataw madwar 11 miljun u 500,000 euro. Din l-iskema tal-Malta Enterprise amministrata mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol permezz tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ħiliet hija applikabbli wara kors ta' studji li wassal għal korsijiet ta' ċertifikazzjoni, diploma, grad jew postgraduat ma tlestija b'suċċess tal-kors li studenti benefika minn kreditu ta' taxxa biex jirkupraw parti mill-ispejjeż li jsiru. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u Imbonniċi għalli din l-iskema tgħin lill-istudenti jkompli l-istudji u jwittu triq għall-karriera sostenibbli. Naraw din l-iskema li jihduwa iktar u iktar persuna. Hawnhekk qed nitkellmu fuq nies li aħna tinħeġġuhom biex ikomplu jitħarġu, ikomplu jitgħallmu, ikomplu jieħdu kwalifiki biex ikomplu jimxu l-qudiem fil-karriera tagħhom u magħhom ikomplu jimxu l-qudiem pajjiżna. B'dawn it-tip ta' skemi jiena konvint qed isir ħafna ġid fil-familji tagħna għaliex qed inkomplu insaħħu r-riżors umana li għandna f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri għalli fl-isfond ta' suċċess ekonomiku ta' pajjiżna huwa kruċjali l-Gvern jibqa' jinvesti fil-ħiliet tal-ħaddiema. Żied jgħid li l-Gvern ser jibqa' jsaħħaħ skemi eżistenti u fejn meħtieġ jiġu introdotti skemi oħrajn ġodda sabiex inħolqu aktar opportunitajiet simili. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.